Għal dan ir-rendikont tal-COVID. Bħalma diġa forsi smajtu fuq l-ħabarijiet, aħna komplejna nagħmlu testijiet anka għal ċertu genetic sequencing ta' dawk il-każijiet li konna pożittivi u għadna kemm ikkonfermajna 3 każijiet li kellhom genetic sequence tal-varjant bħal dak li nstab ta' l-Ingilterra. Aħna sa mill-bidunet dejjem nkunu qegħdin f'komunikazzjoni mal-ECDC u naraw xi jkun għaddej u anka meta konna qegħdin naraw din is-sitwazzjoni ta' dan il-varjant propju li instab fl-Ingilterra mill-ewwel propju ħadna l-azzjoni. Infatti, jekk tiftakru nofs il-lejl fit-22 ta' Diċembru aħna mill-ewwel poġġejna l-Ingilterra bħala red zone, jiġifieri hemmhekk għandek it-travel ban legali li n-nies ma jistgħux jiġu mill-Ingilterra ħlief dawk il-Maltin jew inkella dawk in-nies li kellhom ir-residenza Maltija li kienu qegħdin maqbudin l-Ingilterra dawk biss setgħu jiġu imma dawk setgħu jiġu b'testijiet li jkunu għamlu hemmhekk u anka dawk in-nies li jiġu mbagħad ikunu qegħdin jitpoġġew f'kwarantina u dawk li ma jkollhomx test aħna nagħmluhom it-test ukoll l-ajruport. Dan kien biex aħna minn meta sirna nafu nkun nistgħu innaqsu r-riskju li jiġu dawn il-każijiet. Barra minn hekk il-fatt ukoll li l-CDC qalet li x'aktarx kien hemm dan il-varjant li kien hemmhekk qabel, allura aħna badna dawk in-nies kollha li skont l-informazzjoni li kellna li kienu ġew mill-Ingilterra sa mit-13 ta' Diċembru u dawn kollha aħna batnilhom messaġġ biex jekk huma konfermaw li kienu ġew mill-Ingilterra huma jiġu forward u jagħmlu test speċjalment jekk huma ikunu wkoll pożittivi. U propju anke b'dak l-eżerċizzju aħna qbadna 8 każijiet li kienu pożittivi. U allura aħna wkoll anke skont il-parir li tantna l-ECDC u anke WHO konna qegħdin saħaħna aktar genetic sequencing tagħna speċjalment f'dawk il-każijiet li kienu ġew mill-Ingilterra u anka random sampling minn testijiet pożittivi oħrajn. U minn hemmhekk propju sibna dawn it-3 każijiet milli kienu pożittivi li kellhom il-genetic sequencing tagħhom li kien tal-varjant bħalma huwa tal-Ingilterra. Għanna 2 minn dawn it-3 każijiet li kienu barranin li kienu ġew mill-Ingilterra fit-19 ta' Diċembru u dawn meta minnilhom it-test l-ajruport kienu stabu pożittivi u allura mill-ewwel poġġejnihom f'kwarantina u dawn għadhom sa issa qegħdin fil-kwarantina. U l-każ li ieħor ukoll qiegħed ukoll f'kwarantina li hija ta' Maltija, però aħna għadna qegħdin ninvestigaw dan il-każ ħalli jkollna aktar informazzjoni ħanraw hemm xi linkage ukoll. L-implikazzjonijiet ta' dan huwa li jekk tħares naqra x'qed jiġri f'pajjiżi wkoll Ewropej, nafu li hemm diversi pajjiżi Ewropej oħra li propju wkoll sabu dan it-tip ta' varjant u anke hemm pajjiżi oħrajn barra l-Ewropa madwar id-dinja li wkoll sabu dan il-varjant. U allura nafu li jkun hemm dal-varjant li huwa preżenti u l-implikazzjoni ta' dan il-varjant li nafu fuqu sa issa huwa li kollok iktar trasmissjoni. Infatti nafu li dan il-tip ta' varjant jiġi trasmess 70% iktar minn tip ta' COVID ieħor li s-soltu konna nafu bih. Allura l-importanti hija li aħna ħanibqgħu viġilanti, aħna ħanibqgħu nżommu il-kontrolli fil-borders tagħna, speċjalment fl-ajruport mill-Ingilterra li huwa fuq ir-red zone kifet għaliex hemmhekk hemm l-iktar każijiet u anka li aħna nkomplu nagħmlu genetic sequencing u anka importanti ħafna li aħna nbqgħu għaddejjin bil-contact tracing tagħna ħalli aħna l-każijiet kollha li propju nsibu pożittivi nkun nistgħu naqbdu wkoll dak in-nies li huma f'kuntatt magħhom u min-naħa tal-kumplament tal-popolazzjoni importanti li nibqgħu viġilanti u nibqgħu insegwu l-mezzi ta' prevenzjoni u wkoll il-mezzi ta' mitigazzjoni li għandna. Jekk inħarsu naqra wkoll il-bira, sfortunatament kellna mewt ieħor fejn kellna mara ta' 93 sena li mietet il-bira fil-Good Samaritan u din kienet pożittiva fit-22 ta' Diċembru. Il-bira ħamilna 3043 tests u minn dawn ħarġu 124 każijiet li huma pożittivi u allura t-total ta' każijiet huwa ta' 12,665. Kien ħarsu wkoll lejn in-numru ta' nies li fiequ, kellna 138 cases li fiequ
u allura t-total ta' recovered huwa ta' 11,057. U jekk nħarsu lejn in-numru ta' mwiet li sa issa għandna ta' 116, allura t-total ta' każijiet attivi li baqa' bħalissa huwa ta' 1,392. Kien ħarsu lejn ix-xenarju ta' x'għandna fil-sptarijiet tagħna, fl-ITU għandna 12 persuna, fl-Infectious Diseases Unit għandna 8 persuni, f'wards oħrajn ta' Mater Dei għandna 43 cases, Boffa hemm 14 il-każ, St. Thomas 7, il-Karen Grek m'għandna l-ebda każ li huwa pożittiv bħalissa, il-Good Samaritan hemm 73 cases, Mount Carmel hemm 2 każijiet u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex hemm 5 każijiet. Il-total ta' każijiet bħalma huwa kien mistenni aħna bħalissa qegħdin fit-tieni wave allura għadna tilajn il-fuq. U jekk inħarsu x'qed jiġri propju bħalma konna qegħdin naraw f'dak l-aħħar ġimgħat konna stabilizzejna u propju anka dejna niżlin l-isfer, però bħalissa qegħdin diġà naraw żieda żgħira fin-numru ta' każijiet. U allura jekk tħares lejn il-moving average li kellna f'dan l-aħħar ġimgħa huwa ieħor ta' 90 cases. U dan qed ikun rifless ta' propju x'qed jiġri wkoll fil-komunità, niftakru li fil-ġimgħa li għaddiet kienu ġimgħat tal-festi fejn kellna l-appelli tagħna biex in-nies jieħdu ħsieb, kellna ħafna nies li rajna li segwew ukoll il-miżuri, però qegħdin diġà naraw xi ftit impatt minn dak il-persuni li probabbli fi żmien il-festi jiltaqgħu iktar ma' xulxin. Fil-homes tagħna qegħdin naraw sitwazzjoni li bħalissa qatt hemm numru ta' tifqijat għaddejjin f'7 mill-homes u hemmhekk qegħdin nkomplu nżommu l-kontrolli tagħna biex kemm nistgħu innaqsu l-implikazzjonijiet li jista' jiġri fuq dawn l-anzjani li huma iktar vulnerabbli. U jekk inħarsu fil-komunità qegħdin naraw li numru ta' clusters li kellna kif spjegajtilkom din l-aħħar ġimgħa kien numru sostanzjali fejn rajna 152 cases li kienu involuti f'clusters li huma relatati mal-household. Fuq il-postijiet ta' xogħol qed baqgħna wkoll kellna 63 cases, kellna nies li kellhom kuntatt dirett ma' persuni li huma pożittivi, allura hemmhekk iffurmaw clusters ukoll u xi ħaġa wkoll bħalma stennejna u issejna fuqha kienet li kellna 37 persuna li kien involut f'gatherings li saru. Infatti, wieħed mill-clusters li kellna kien fejn kellna 8 anzjani sa issa li ħarġu pożittivi wara li dawn kienu attendew tombla u ikla fl-istess ħin fejn kienu numru ta' anzjani flimkien. Infatti, kellna madwar 70 anzjan li propju minħabba l-ammont sostanzjali ta' 8 każijiet kellna dawn jitpoġġew kollha f'karantina. Nerġa' nappella Pubbliku bħalissa mhuwiex żmien li nagħmlu dawn l-ikliet speċjalment ninvolvu lill-anzjani għax hemmhekk inkunu qegħdin impoġġuhom f'riskju. Sa issa dawn jinstabu f'qagħda stabbli, però jista' jkun li jkun hemm persuni speċjalment l-anzjani li l-COVID taffettwhom u taffettwhom ħażin. Il-każijiet ta' COVID li huwa attiv huwa issa bħalma rajna nżilna, kellna sitwazzjonijiet fejn kellna l fuq minn 2000 każ attiv at any one point, però issa peress li anke n-numri totali naqsu, in-numru ta' każijiet attivi huma inqas. F'Għawdex mit-total ta' każijiet attivi għandna 87 cases li huma attivi bħalissa, hemmhekk ukoll simili bħal Malta għandna trasmissjoni. U jekk inħarsu lejn l-etajiet tal-każijiet li kellna din l-aħħar ġimgħa, rġajna l-maġġor parti tal-każijiet kienu fl-etajiet bejn 25 u 34 sena. Però jekk tħarsu naqra lejn din it-tabella taraw ukoll li għandna numru ta' każijiet fl-anzjani bħalma semmejna. U jekk inqablu din il-ġimgħa mal-ġimgħa ta' qabel rajna li kien hemm żieda din il-ġimgħa fil-każijiet meta mqabbla mal-ġimgħa ta' qabel u ż-żieda fil-każijiet kienet kważi fl-etajiet kollha, però kienet ħafna iktar f'dawk l-etajiet bejn 25 u 43 sena. Allura l-appelli tagħna hija li nibqgħu għaddejjin bil-miżuri bħalissa anke li issa żmien tal-New Year il-ġdida ejja nieħdu ħsieb biex aħna nkomplu nikkontrollaw is-sitwazzjoni. L-average age tal-każijiet li kellna ta' dil-ġimgħa kien ta' 43 years. U jekk inħarsu lejn il-mortalità, sfortunatament bqajna għaddejjin b'numru ta' imwiet regolari wkoll. U infatti mill-aħħar bulletin mediku li kellna tal-ġimgħa l-oħra tal-lum kellna 15 il-mewt li dawn kienu 3 minnhom kienu
persuni ta' età bejn 70 u 79 sena, 9 każijiet bejn 80 u 89 sena u 3 każijiet il fuq minn 90 sena u kellna minnhom dawn li kienu ġejjin ukoll minn old people's homes. L-average iktar każijiet li kellna ta' mortalità baqa' f'dak l-età bejn 75 u 84 years bħala l-iktar u jekk taraw bqajna wkoll bin-numru l-iktar li huwa predominanti li huwa fl-irġiel. Żidna xi ftit numru ta' nisa li mietu dal-aħħar ġimgħa, però predominanti jibqa' dejjem iktar imwiet fl-irġiel. Testing tagħna baqa' hemmhekk u nappella lil pubbliku biex dawk kollha li għandhom xi sintomi jew inkella jkunlhom xi suspett li huma setgħu kienu esposti b'xi mod, nappellalkom biex iċċemplulna hemm il-ħabs tagħna fejn aħna bqajna għaddejjin blit-testjar tagħna kemm fil-ħabs ta' Malta bħalma qegħdin taraw minn dit tabella n-numru ta' testijiet li qegħdin isiru kuljum huwa numru kbir ħafna u l-istess ukoll it-testijiet li qegħdin nagħmlu f'Għawdex bħalma turi din it-tabella wkoll hija sostanzjali, nappellalkom biex itkellmuna ħalli nagħmlu t-testijiet. L-appell jibqa' hemmhekk għal mezzi ta' prevenzjoni. Vera li issa bdejna t-tilqim, però għadna bidu. U allura anke l-appelli ta' kulħadd, l-Aqdadinja tas-Saħħa, l-ECDC, l-awtoritajiet tas-saħħa ta' kull pajjiż jibqgħu jappellaw u anke aħna biex nibqgħu għaddejjin bil-mezzi ta' prevenzjoni għaliex huwa importanti ħafna li issa vera għandna għodda f'idejna oħra tat-tilqim, però sakemm aħna nkunu qegħdin waslu dan it-tilqim lil kulħadd, importanti li nibqgħu insegwu l-mezzi ta' prevenzjoni. Tallimna x'jiġri meta aħna ma nkunux qegħdin insegwu l-mezzi ta' prevenzjoni, anka tara x'ġara propju din l-aħħar ġimgħa diġà rajna ftit żieda fejn tara nies li bdew jiltaqgħu iktar ma' xulxin, nafu kif nikkontrollawha din is-sitwazzjoni, mela hija nieħdu ħsieb ukoll. Id-distanza importanti li nevitaw nis li taqgħu flimkien, biżejjed semmiltikom eżempju ta' cluster li kellna fl-anzjani, l-użu tal-maskri nafu kemm tista' tevita li jkollok trasmissjoni lil ħadd ieħor u tevita li jkollok bżonn toqgħod f'kwarantina u l-importanti ħafna wkoll l-iġiene tal-idejn. Aħna bqajna dejjem dan l-testjar tal-nies li jkunu ġejjin minn barra, infatti aħna anka jekk inħarsu fix-xenarju tal-Ingilterra kien lilna minn Novembru li aħna propju konna diġà poġġejna l-Ingilterra fuq kwarantina u konna diġà qegħdin nittestjaw. U dak kien ta' vantaġġ meta inti tara li għandek pajjiż li għandu l-positivity rate li tiela l fuq la darba jkun qiegħed fuq l-ember, hemmhekk inti tkun tista' taqbad dawk in-nies li jkunu ġejjin minn dawn il-pajjiżi fejn huma għoljin ħafna. U għal dil-ġimgħa ma kellniex tibdiliet f'din il-lista u hija lista twila propju għaliex huma pajjiżi fejn hemmhekk għandhom rata ta' trasmissjoni li hija pjuttost iktar ħafna għolja minn dik li għandna u Malta. U jekk inħarsu x'ġara l-ajruport din l-aħħar ġimgħa, aħna hemmhekk nagħmlu rapid testing għal dawk li ma jkollhomx it-test li ġibuh magħhom, infatti dil-ġimgħa għamilna 1573. Tiftakru żidna ħafna n-numru ta' testijiet minn meta bdejna rapid test. U minn hawn sibna 5 każijiet li kienu pożittivi. Dawn kellna mill-Italja, mill-Awstrija u minn Poland. Palmettilkom fil-ġimgħa ta' qabel imbagħad kellna każijiet li ġew mill-Ingilterra. Jekk inħarsu sintomi importanti ħafna li min għandu is-sintomi ikellemna, jista' jkunu sintomi li ħafna nies jassoċjawhom ma' irjaħat komuni. Importanti li f'dan iż-żmien ukoll li nafu li għad għandna trasmissjoni, anke jekk inti taħseb li għandek riħ tajjeb li tiġi tagħmel it-test għaliex qegħdin insibu ħafna li jkollhom sintomi li huma ħfief u tajjeb li tagħmel it-test jew iċċempel fuq il-111 jew inkella tidħol fil-website covidtest.gov.mt u tkun tista' propju tibbukja t-test hemmhekk u aħna nkun nistgħu nċemplulek bl-appuntament. Fakkarkom li għatu importanti wkoll li aħna nagħmlu download tal-contact tracing app għax din sibna li tgħin ħafna wkoll fil-contact tracing u anka jekk inħarsu lejn l-uptake kellna 88,118 persuni li propju downloadjaw din l-app fuq il-mobile tagħhom li hija ekwivalenti wara li 18.5 tal-popolazzjoni. U kellna 450 persuna li propju daħħal il-kod li ntukom aħna meta tkunu tirriżultaw pożittivi fuq il-mobile tagħkom.
Il-vaccination, rajna kemm huma importanti il-mezzi ta' mitigazzjoni, imma il-tilqima li hija tilqima li qed naraw li hija effettiva sa issa propju aħna għandna dik it-tilqima tal-Pfizer li aħna bħalissa qegħdin għaddejjin bir-rollout tagħha skont propju il-pjan li għandna u qed jaħdem tajjeb ħafna u lan tagħna bħalissa huwa li kemm nistgħu nippruvaw dawn l-ammonti ta' vaccines li għandna nittargetjaw l-iktar nies li għandhom bżonna din il-tilqima biex innaqsu kemm nistgħu il-morbidity u l-mortalità tal-persuni li għandna. U allura għalhekk aħna bħalissa għaddejjin nlaqmu dawk il-ħaddiema li jaħdmu fil-clinical settings, rajtu diġa li bdejna t-tilqim propju minn Mater Day, mill-isptar Tawdex, mill-kura primarja u anka nibqgħu għaddejjin f'dawn il-clinical settings li għandna kif ukoll f'dawk l-isptarijiet li jieħdu ħsieb il-COVID ukoll. U wkoll dal-waqt nibdew ukoll il-tilqim fid-djar tal-anzjani u l-istaff ukoll li jaħdmu fid-djar tal-anzjani bħalma rajtu jkollna tifqijata hemmhekk allura huma priorità. U anka mbagħad eventwalment fil-bidu ta' sena d-dieħla nkun nistgħu mmorru wkoll għal dawk l-anzjani li huma fil-komunità li għandhom il fuq minn 85 sena. Bekk aħna dan l-ewwel grupp li aħna qegħdin nilħqu bl-ammonti li nkunu qegħdin nirċievu ta' vaccines, hemmhekk nkunu qegħdin nittargetjaw l-ewwel grupp ta' priorità. U mbagħad eventwalment nkun nistgħu mmorru għal gruppi oħrajn. Nfakkarkom ukoll li din hija tilqima li hija safe, hija effettiva ħafna ukoll, jekk tħares lejn anke tilqim ieħor din hija effettiva ħafna u huma ftit biss dawk il-contraindications li persuni għandhom ikellmu lit-tabib tagħhom qabel huma ikun jistgħu jieħdu din it-tilqima. Fakkarkom fuq ħafna jisaqsuna dwar l-allergic reactions għaliex probably rajtu fuqha. Ikunu biss dawk in-nies li kellhom xi allergic reaction għal jew xi vaccine oħra jew inkella għal xi injectable li tkun ħadd xi mediċina permezz ta' injection li kellek allerġija qawwija li kellek bżonn tieħu trattament jew inkella kellek bżonn tidħol l-isptar. Dawn in-nies nappellawlhom ikellmu ftit lit-tabib tagħhom ħalli jkun jista' jikklarifikalhom ukoll għal meta huma jkunu waslu biex propju jieħdu dit-tilqima tal-COVID. Anka jekk persuni jkunu ma jifilħux, jekk ikollhom xi rieħ, dik mhijiex kontraindikazzjoni li ma tieħux il-vaccini, ma jekk ikollok mart li inti għandek denjoli tajjeb li tistenna ftit sakemm jgħaddilek. U anka dawk in-nies li għandhom l-immunità tagħhom li hija baxxa mhijiex daqshekk contraindication li inti ma toħodix, imma li nkunu rridu nibqgħu insegwu dak il-persuna ħannaraw l-effettività wkoll ta' din it-tilqima. Li ma jistawx bħalissa jahduwa għaliex studji għadhom ma sarux fuqhom huma dawk it-tfal ta' inqas minn 16 sena nisa li huma pregnant jew inkella dawk li huma breastfeeding. U dawk li jkunu active COVID bħalissa jew inkella qegħdin f'kwarantina, ovvja li dawn ma jkunux qegħdin jieħduha dak il-ħin, però dawk li jkunu active COVID wara li mbagħad ifiequ u jgħaddu 6 ġimgħat ikun jistgħu wkoll jieħdu it-tilqima. I'd like to welcome to everyone to this COVID bulletin. Yesterday we conducted 3,043 tests, and out of this we had 124 positive cases. This brings the total number of cases we had throughout this pandemic to 12,665. We also had 138 persons who have recovered, so the total number of recovered persons is 11,057. And the total number of active cases is 1,292. Throughout this week, we have seen a slight increase in the number of cases, which is probably associated with people who are gathering more with each other. In fact, if you look at the number of cases we are seeing in community, we have seen a number of clusters related both to household, both to workplaces, but also related to gatherings. So it's very important that even as we go along throughout this week, we are coming with the new year, we appeal to the general public to be careful about meeting with each other, and especially people who are not usually within your own household, because we know that there is still ongoing transmission within the community. So it is very important to stick to your bubble, to stick to your household, because you can put each other at risk. A special appeal is as well to take care of the elderly and the people who have chronic conditions who are more at risk of complications and even admissions to hospital and even deaths. So I appeal for everyone to be careful.
We have also, throughout the alert we had from the United Kingdom regarding the COVID variant, we have increased our genetic sequencing of the positive cases, and we have identified 3 cases which are with the variant, which is similar to, which is like the one of UK. So what these 3 cases, we have identified 2 of them who had just arrived from the United Kingdom and another case which we are investigating. This implies that we are still looking at the situation. We will continue to do more genetic sequencing, and we will continue with our mitigation measures. I'd like to appeal to everyone to stay safe and take care of each other and stick to the mitigation measures. Thank you. Naddu għal-mistoqsijiet. Nsellimlek Antonja Mikallef minn Television Malta. Għadda se jiskadi l-avvis legali li bih kienu nagħlqu l-ħwienet tax-xorb u l-gażini. Se jiġri ħajrġa jiġġedded se jinfetħu jekk li ħajrġa jiġġedded għaliex. Mistoqsija oħra dwar dan il-varjant il-ġdid, ma nafx jekk tistax tgħidilna aktar fuq it-tielet każ il-Maltija kienet imsifra jew l-eleta tagħha. Jekk ma kienitx imsifra dan ifisser li dan il-varjant mhux bil-fors isak tittiġi mir-Renju Unit biex tieħdu qiegħed ukoll forsi airborne jew xi ħaġa hekk. Spiss qed jisemma wkoll tħassib li se jiżdiedu l-każijiet fil-ġimgħat li ġejjin. U allura x'miżuri iktar jista' jkun hemm fis-seħħ anke fid-dawl li isma' jista' jiżdied ukoll dan il-każ, il-varjant skużani il-ġdid li jinfirex sa 70% aktar. Ilna naqxej ma nisimgħu dwar il-kwarantina, dwar il-multi, x'qed isir minn dan ir-rigward? Thank you, ma mistoqsijiet kollha importanti ħafna. Iva nfakkarkom li hemm l-avviż legali wkoll fejn il-bars u l-każini jibqgħu magħluqin. Infatti aħna propju llum tiġi ppubblikat ukoll l-avviż legali fejn dan l-avviż legali jiġi mġedded propju sa l-ewwel ta' Frar. U allura kemm il-każini u kifkom il-bars għandhom jibqgħu magħluqin. Fuq il-varjant bħalma semmejt aħna ilna namlu ukoll dawn il-genetic sequencing, pero meta rajna din is-sitwazzjoni fl-Ingilterra wkoll żidna it-testijiet u propju dawn it-tlieta li qbadna kienu 2 bħalmet mill-Ingilterra, l-oħrija persuna ta' 75 sena li bħalissa għadna qed ninvestigaw il-każ u nkun nistgħu naraw x'kuntatti kellha din il-persuna. Però nfakkarkom li dawn il-każijiet bħal kwalinkwa każ pożittiv ieħor ikunu dejjem huma qegħdin f'iżolazzjoni fuq kwarantina u dawk in-nies kollha li jkollhom kuntatt mal-persuna wkoll ikunu qegħdin f'iżolazzjoni u kwarantina. Huwa bħalma ġie previst ukoll anke mill-ECDC mill-modeling li kienu qegħdin jagħmlu li pajjiżi bħal Malta kif ukoll pajjiżi oħra Ewropej probbli jista' jkollhom żieda wkoll meta aħna nibdew nitlu fejn Jannar. Li inti tara li inti jkollok ftit varjazzjoni wkoll meta jkollok nies li jkunu qegħdin jiltaqgħu ma' xulxin. U hija xi ħaġa mistennija bħalma rajna propju dil-ġimgħa diġà rajna ftit żieda li aħna rridu noqogħdu attenti li kemm jista' jkun dak il-mezzi ta' medigazzjoni li għandna fil-post inkomplu nsaħħuhom iktar ħalli n-nies jibqgħu iktar isegwu dawn il-miżuri u l-prevenzjoni biex propju aħna nimmitigaw u nnaqsu kemm nistgħu din iż-żieda li jista' jkollna. Nafu li rnexxilna naqsuhom in-numri anke b'dawk il-liġijiet li għandna fil-post bħalissa u allura jekk il-poplu jkun jista' jikkopera bil-mezzi ta' prevenzjoni naraw ukoll li aħna nkun nistgħu inkomplu nżommu sitwazzjoni taħt kontroll. Jekk inħarsu aħna bqajna għaddejjin ukoll l-ispezzjonijiet tagħna li jinkludu kemm fuq dawk in-nies li qegħdin f'kwarantina. Jiġifieri għandek dawk in-nies li qegħdin f'kwarantina għaliex huma każijiet li huma pożittivi huma, jew inkella persuni li huma jkunu qegħdin f'kwarantina li huma kellhom kuntatt ma' persuna pożittiv. Infatti sa mill-bidu tal-pandemija fuq dawn it-tip ta' inspections għamilna 82,294 u bħala ċitazzjonijiet kellna 206 ċitazzjonijiet fuq każijiet li kienu kuntatti u 60 ċitazzjonijiet fuq nies oħrajn li kienu pożittivi.
Jekk inħarsu lejn ukoll mitigation measures għamilna 21,434 u kellna 138 ċitazzjonijiet, fuq il-maskri għamilna 1,407 u minnaw kellna 168 ċitazzjonijiet. Dawn li semmejt barra spezzjonijiet oħra li għamlu huma spezzjonijiet li jsiru minn naħata l-Environmental Health Officers taħt l-Environmental Health Directorate. Però mbagħad niftakru li għandna entitajiet oħrajn li huma wkoll qegħdin jagħmlu spezzjonijiet inkluż il-LESA, l-Malta Tourism Authority, li wkoll blajnuna wkoll tal-Pulizija nkun qegħdin ukoll jagħmlu spezzjonijiet min-naħa tagħhom biex kemm jista' jkun aħna naraw li persuni jkunu qegħdin isegwu propju il-mezzi li għandna ta' kontroll. Wara nofsinhar tajjeb Sara Karabot mit-Times of Malta. Iktar kmin din il-ġimgħa tobba talbu li l-healthcare workers ikunu mlaqma fi żmien 5 ġimgħat. Huwa possibbli dan li jsir Malta u s'issa kemm il-healthcare worker ġiet imlaqma. Mistoqsija oħra, mezzi tal-aħbarijiet għadhom kif ħabbru li kien hemm nurse li taqbet li ġiet imlaqma kontra il-coronavirus u ġimgħa wara mit-testjat pożittiv għal-coronavirus. Għandkom xi indikazzjonijiet ta' każijiet simili fl-Ewropa? Tillet mistoqsija kien tiġi mħasba fuq il-parties li ħajsiru fi New Year's Eve meta nafu li anke ħafna farmhouses u postijiet fawdex huma fully booked. Għandhom iseħħu dawn l-attivitajiet anke wara li inti qed li kien hemm żieda fil-każijiet? Fuq it-tilqim, bħalma tafu aħna għandna agreement mal-Unjoni Ewropea fejn huma jkunu qegħdin jipprovduna l-vaccines u bħalma rajtu dawn il-vaccines ħajkunu qegħdin jiġu in lots along the way regolari ħafna. U aħna bħalma semmejna wkoll għandna l-istrateġija ta' min huma l-prioritization li aħna għandna. Infatti bħalma rajtu aħna bħalissa qegħdin inlaqmu l-gruppi ta' nies li huma in-nies li jaħdmu fil-clinical settings, ġifi dawk li għandhom kuntatt diretti mal-pazjenti u bdejna minn dawk in-nies li iktar li jkunu qegħdin f'kuntatt speċjalment mal-COVID, bħalma rajtu n-nies li jaħdmu l-Infectious Diseases Unit, l-ITU u dawk li jaħdmu fil-COVID wards. U anka aħna qegħdin għaddejjin ukoll inlaqmu f'dan il-cohort li għanna dawk l-anzjani u n-nis li jaħdmu fil-old people's homes u targeting ukoll dawk li huma over 85. U allura dawn l-ammont ta' nies aħna qegħdin nilħu dan il-cohort kollu. Sakemm inti ħatlaħaq il-dawn kollha jiddependi minn ħafna fatturi li jinkludi wkoll inti l-ammonti ta' vaccines li jkollna ġejjin. Però bħalissa kif ġejjin il-vaccines u kif aħna propju qegħdin inlaqmu, aħna sodisfatti li dan ir-rollout plan hija tgħaddej tajjeb u allura iżda ma jkollna aħna vaccines dejjem aħna nkomplu għaddejjin inlaqmu nagħmlu iktar coverage kemm ta' healthcare workers kif ukoll ta' dawk il-gruppi kollha li kienu nagħtaw priorità. Iva, kien hemm ukoll dan fl-aħbarijiet fejn kellek nurse fl-Amerika, f'reġjun f'Kalifornja fejn propju din ħadet it-tilqima però wara ġimgħa mbagħad ħarġet li hija pożittiva. Hemm diversi aspetti. Fakkarkom naqra mela dan il-virus għandu incubation period ta' ġimagħtejn tajjeb ta' 14 days. Ġifieri dil-persuna jekk ħarġet ilha wara ġimgħa probabbli setet tiltaqat mal-virus qabel tajjeb kienet diġà qiegħda tinkuba l-virus. Dik hija xenarju wieħed. Barra minn hekk niftakru wkoll li meta inti tieħu t-tilqima, l-ewwel doża tat-tilqima, inti għandek numru ta' ġranet bejn 10 tim sakemm inti l-ġisem tagħna jkun qed jibni l-immunità biex jiġġieled dan il-virus. Allora propju tem ta' ġimgħa din l-ners li ħadet it-tilqima kien għadha ma bnietx il-protezzjoni l-immunity biex tkun tista' tiġġieled jekk iltaqat ma' dan il-virus. Barra minn hekk ukoll nafu li la darba inti ħadd l-ewwel tilqima u mbagħad inti kum eventwalment bnejt bet ieħor 52% tal-immune response li inti dit tilqima tista' tik. U allura trid it-tieni doża biex inti tkun tista' tiggwadanja l-maximum immunity li tista' tieħu minn din il-vaccine li huwa ta' 95%. Ġifdin hija xenarju li tista' tiġri, mhi xi ħaġa li taqta'na qalbna, ma xi ħaġa li hija xi ħaġa li tista' tispjega għaliex b'dawn l-ispjegazzjoni li tajtek hija xi ħaġa li tista' tiġri. Fuq parties ta' New Year, naħseb jiena jekk inħarsu lejn it-tabelli li għamilna llum fejn diġà rajna ftit żieda fuq il-każijiet matul din il-ġimgħa li kien impatt ta' x'kien qed jiġri l-ġimgħa ta' qabel. Jiġifieri jkun mistenni li jekk kien hemm iktar attivitajiet li propju ġraw matul il-ġimgħa tal-miliet ħankun qegħdin naraw il-ġimgħa dieħla.
dak li ħajjiġri din il-ġimgħa ħankun qegħdin naraw ġimgħatejn wara. Allura importanti ħafna li nerġa' nappella lil pubbliku li għandna x-xenarju fejn għad għandna trasmissjoni fil-komunità. Nafu kif nikkontrollawha, allura b'responsabilità nappella lil pubbliku bħalissa mhuwiex żmien li nagħmlu l-parties, ejja nieħdu ħsieb tagħna nfusna u nieħdu ħsieb ukoll, speċjalment dawk in-nies li huma anzjani, ħalli jekk nkun nistgħu flimkien inkomplu nżommu n-numri baxxi sakemm aħna nkun nistgħu nkomplu nlaqmu. Jacob Colina from the Malta Independent. Professor Gauci, when we say that the variant is more transmittable, the UK variant that is, could you perhaps give more details as to how it is more transmittable? For example, does it last longer on surfaces? And another question would be, could you maybe highlight the difference from the old strain to the UK version, apart from early studies showing that it's more transmittable? Thank you. Dan il-variant li sabu l-Ingilterra, propju sabu l-variant fejn inti qed jaffetwa ċertu parti mill-spike protein ta' dan il-virus. U li jagħmel hija li inti jkun iktar faċli li jidħol ġa ċellulura ikun qiegħed jaffetwa. U b'dan il-mod li hu jkun jista' jiġi trasmess iktar, allura l-implikazzjonijiet huma li inti għandek persuna li jkollu dan il-variant għandu iktar ċans li jkun qed jittrasmettija lil persuna oħra. Li dan huwa li nafu dwar dan il-variant li ħareġ sissa huwa li iżidlek it-trasmissjoni. Sassa ma sabdu l-ebda impatt fuq is-severità ta' tip ta' virus li jkollok. Infatti dawn żewġ persuni ġew mill-Ingilterra, infatti kellhom sintomi li huma minimi ħafna u infatti qegħdin ukoll f'kwarantina fil-komunità. Insellimlek Prof. Gauci, hemm Portelli minn One News. Tgħidilna kemm s'issa ħaddu l-vaċċin kontra l-COVID-19 pajjiżna u mistoqsija oħra mill-istudji li saru s'issa fuq il-vaċċin kemm kien hemm żviluppi jekk dan huwa effettiv kontra l-varjant tal-COVID-19. Grazzi. Palma għedna, aħna qegħdin nirċievu numru ta' vaccines, tal-lots ta' vaccines biex aħna nkun nistgħu nagħmlu rollout tal-popolazzjoni tagħna u bħalissa għaddejjin billi nlaqmu propju skont il-pjan li għandna u anke skont l-ammonti ta' vaccines li jkun qiegħed ikollna. Fuq il-varjant nafu li dan milux ħafna magħna, però bħal medna l-impatt ta' dan il-varjant li sabu huwa li sabu li jkollu impatt fuq it-trasmissjoni. Sa issa ma sabu l-ebda impatt. La fuq kemm jista' jkun iktar qawwi, ġifieri kemm ikun sever iktar dan il-virus. U anqas issa ma sabu l-ebda impatt fuq dak il-vaccines li għandna bħalissa preżenti, però nifhmu wkoll li studji fuq dan il-varjant ikun baqa' għaddej ukoll. Wara f'sena tajjeb, Professor Gauci kollha tsoppardi minn Malta Today. L-ewwel mistoqsija tiegħi hija issa għalaqna r-raba' ġurnata fejn Maltin qed jiġu vaccinated. Iktar biex insarħu moħħ in-nies. Kien hemm side effects li rapportaw nies li ġew vaccinated. It-tieni mistoqsija tiegħi l-Oxford AstraZeneca vaccine ġiet approvata llum fir-Renju Unit. Ma tastax tgħidilna kemm il-bot il-European Medicines Agency biex tapprova il-Moderna u l-Oxford AstraZeneca vaccine. U l-aħħar mistoqsija, xi skejjel privati diġà avżaw l-istudenti tagħhom li l-ewwel ġimagħtejn fir-ritorn tal-iskejjel wara l-vaganzi tal-miliet u New Year ħajamlu l-ewwel ġimagħtejn online teaching. Tappellax l-skejjel tal-gvern u skejjel tal-Knisja biex jifollowjaw dawn il-modell u għall-ewwel ftit jagħtu l-lectures u lessons online sabiex inaqqas anke li l-istudenti eċetera jiġu mħalta ġin stess qedtilna li wara dan iż-żmien qed tistennew żieda fil-new cases. Grazzi. Mela, fuq dawn il-vaccines bħalma nafu Malta għandna numri li bdejna nlaqmu, però jekk tħares lejn international fejn hemm numri kbar ta' nies li propju diġà qegħdin jitlaqmu, hemmhekk qegħdin naraw speċjalment fl-Ingilterra fejn qegħdin jagħmlu rollout u anke fl-Amerika,
side effects li kienem sissa kienu biss ħmura fil-post, min ikollu bejn ġurnata jew tnejn inħossu għajjien, pero mhumiex side effects li huma kbar. Milli kellna komunika ma' dawn il-nies sissa li tlaqmu Malta ma kellniex minnhom li kellhom side effects, infatti ħafna mill-kollegi tiegħi wkoll fl-isptar diġà ħaduha u ma kellhom l-ebda side effects u baqgħu jitlu għax-xogħol ukoll regolari, jiġifieri xi ħaġa li hija tajba li inti meta tħares lejn din il-vaccine tkun vaccine li hemmhekk meta tqabbel dak il-ftit side effects li jista' jkollok li huma żgħar ikunu side effects li huma minimi ħafna meta tħares propju x'tista' tik propju din il-marda. Jekk inħarsu lejn l-AstraZeneca Oxford Vaccine, iva l-MHRA, l-Aġenzija tal-Ingilterra li tikkontrolla u tirregola l-mediċini propju ħarġet l-approvazzjoni tagħha. L-AstraZeneca għandha applikazzjoni wkoll mal-European Medicines Agency u din qiegħda tiġi diskussa. Jiġifieri hemmhekk aħna inħallu lill-European Medicines Agency biex jagħmlu wkoll l-evalwazzjonijiet tagħha kollha u bħalma mxejna propju fuq tal-Pfizer vaccine, aħna nkunu qegħdin nistennew lema tgħidilna meta propju aħna nkun nistgħu propju nibdew nagħmlu rollout ta' din il-vaccine ukoll. Fakkarkom ukoll li hemm il-Moderna vaccine ukoll li din bħalissa l-European Medicines Agency qiegħda wkoll tħares lejha u propju qiegħda tagħmel ukoll ir-rollout studies tagħha u lura naraw ukoll meta propju dik ukoll tiġi liċenzjata. Fuq l-iskejjel, aħna sa mill-bidunet ħdimna tajjeb ħafna mal-iskejjel kemm tal-privat, tal-gvern u anka tal-Knisja fejn fl-iskejjel kien hemm il-mezzi ta' mitigazzjoni propju u prevenzjoni biex anka fi żminijiet meta kellna ammont sostanzjali ta' każijiet fil-komunità, l-iskejjel ukoll baqgħu miftuħin. U infatti jekk tħares lejn każijiet li kellna kienu ftit każijiet minimi ma kienx dawk it-tifqiegħat kbar, però dan kien kollu sforz ta' xogħol ta' ħidma li saru propju mill-iskejjel stess. U allura nafu li hemm skejjel li huma ħadu inizjattiva min-naħa tagħhom kif qed inti li huma jaħdmu fuq ukoll permezz tal-offline working, jiġifieri jgħalmu wkoll fuq l-internet. Dawn huma deċiżjonijiet li huma ħadu min-naħa tagħhom, però aħna min-naħa tagħna importanti l-appelli huma li kif irnexxinna nikkontrollaw ukoll u ma kellniex każijiet, ma kellniex tifqiegħat fil-iskejjel meta kellna wkoll numri ta' każijiet sostanzjali fil-komunità, jekk aħna nibqgħu għaddejjin bil-mezzi ta' prevenzjoni li diġà kellna hemmhekk nkun nistgħu nistennew l-istess riżultati. L-appell jiġi min-naħa tiegħi hawnhekk mill-ġenituri li anka matul dawn il-holidays jew ukoll it-tfal nkun nistgħu nipproteġuhom ukoll u anka dawk l-edukaturi. U n-nies kollha ejja nieħdu ħsieb li aħna ma nkunux qegħdin impoġġu lilna nfusna f'riskju. U la darba mbagħad ikun wasalna biex jerġgħu jiftħu l-iskejjel jekk ikun hemm min ikun għandu s-sintomi, importanti li dawn ma jkunux qegħdin imorru l-iskola u anqas bħalma semmejna fuq postijiet tax-xogħol għaliex bekk importanti li aħna nkun qegħdin naqsu r-riskju għal dawn ukoll. Dak kienu l-mistoqsijiet li kellna minn hawn.